Imħabbar servizz bxejn ta' trasport emerġenza veterinarja minn Għawdex. Is-servizz se jkompli jsaħħaħ is-Sistema Nazzjonali ta' Kura Veterinarja l-Annimali Domestiċi żgħar permezz tal-introduzzjoni ta' servizz ta' trasport emerġenza minn Għawdex għal Malta biex jiġi żgurat aċċess ħieħ u effettiv għal kura veterinarja f'kull ħin. Fit-tnedija ta' servizz, il-Ministru għall-Agrikoltura, Sajt u Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, qal li din l-inizjattiva tkompli ssaħħaħ il-prinċipju ta' aċċess ugwali għas servizzi pubbliċi billi tassigura li ċittadini li jgħixu Għawdex ikollhom l-istess opportunitajiet ta' kura bħal dawk f'Malta f'kull ħin tal-ġurnata. Għalli dan ifisser li jissem sistema koordinata li tibda minn telefonata fuq il-helpline għal gwida immedjata u valutazzjoni ta' situazzjoni, segwita minn aċċess għal klinika u trasport siguru rapidu fejn meħtieġ mill-Gżira u Ċija. Dan il-pass jibni fuq tnedija riċenti tas Servizz Nazzjonali ta' Emerġenza Veterinarja fejn tiġa ġiet introdotta linja ta' emerġenza li taħdem 24 siegħa kuljum fuq in-numru 153 estensjoni 22 b'appoġġ lil kliniċi parteċipanti, kif ukoll klinika dedikata fil-Fgura li topera barra l-ħinijiet normali. Barra minn hekk il-Gvern qed joffri wkoll rifużjoni fuq il-konsultazzjonijiet f'każijiet ġenwini ta' emerġenza.